Inħarsu fejn inħarsu ser insibu l-problemi, imma d-differenza bejn il-Partit Laburista u dak Nazzjonalista hija waħda, li l-Partit Laburista jħares lejn kull problema bħala sfida li għandu jeleb sabiex ikompli jimxi l-qudiem. Dan qalu id-deputat Mexxej l-affarijiet tal-Partit Toni Abela, il-ħadd filgħodu fic-ċentru Laburista f'Hal Qormi. Huwa saħaq li l-Gvern sab saħħ fit-tmexxija tal-pajjiż, għalkemm bosta kienu l-ostakli li ffaċċja dan il-Gvern sa mill-ewwel ġurnata tat-tmexxija tiegħu. Toni Abela rrifera l-istat ħażin li tħallew fihom l-uffiċċji tal-Prim Ministru u l-Ministri mill-Gvern preċedenti hekk kif ma kien hemm xejn li seta' jgħin lit-tmexxija l-ġdida. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista għadu sal-lum juża dawn it-tattiċi sabiex ifixkel lill-Gvern mit-tmexxija tiegħu u jallarma lill-poplu. Eżempju ċar ta' dan huwa l-kwistjoni tal-istipendji li nqalet fil-jiem li għaddew, filwaqt li l-Gvern assigura li l-istipendji mhux ser jitneħħew iżda ser jissaħħu. Huwa kompla jsostni l-wiegħda tal-Partit Laburista li iwettaq kull ma jwiegħed matul dawn l-4 snin u nofs li ġejjin.